Aħna spiss nisimgħu il-kelma sagramenti. U anki nafu x'huma s-sagramenti, il-Magħmudija, il-Qrar, l-Ewkaristija, eċetera. Imma s-sagramenti propjament x'inhuma? Is-sagramenti huma laqa mal-mulej, hija laqa li lilna tibdilna, titrasformana. Imma ħalli morru pass lura. Ġesu meta kien jgħix fuq din l-art, kien jaħfer id-nubiet, kien jitma' lin-nies, kien ifejjaq il-morda. U Ġesu dan għamlu għal madwar 3 snin. U anki f'post limitat li aħna llum insejħulu l-art imqazza. Issa dak kollu li Ġesu għamel għal żmien limitat ma' ftit mijiet jew eluf ta' nies, għaliex qam minn bejn l-imwiet dak li kien jagħmel nistgħu ngawdu minnu aħna wkoll. Anzi nżid ngħid il-bnedmin kollha fl-aħħar 20 seklu. Għaliex? Għax kieku dak li għamel Ġesu għal dawk 3 snin baqa' biss ristret, limitat għal dawk il-ftit nies, ftit mijiet jew eluf fl-art imqazza kien ikun ftit wisq. Allura, għax Ġesu qam minn bejn l-imwiet, għax Ġesu għadu ħaj fostna, għax Kristu huwa l-irxoxt, dak li huwa kien jagħmel man-nies ta' dak iż-żmien ġie estis u mifrux għal bnedmin ta' kull żmien u ta' kull post. U dak huwa s-sagramenti. Ma dak li kien jagħmel Ġesu, nerġa' ngħid meta kien jaħfer id-nubiet, ifejjaq il-morda, jitma' l-folol, meta Ġesu tana lilu nnifsu minn fuq is-salib, meta bata miet u qam minn bejn l-imwiet għalina, dak kollu li seħħ dak iż-żmien permezz tal-misteru tal-għid il-bnedmin ta' kull żmien u ta' kull post jistgħu jibbenefikaw minnu. U dak huma sagramenti, għandna kull meta niċċelebraw sagrament qiegħed jerġa' jsir preżenti dak li Ġesu għamel 2000 sena ilu. Jerġa' jsir preżenti għalik fil-ħajja tiegħek. Isir preżenti fil-komunità li tinġabar tqim lil Alla fil-Knisja jew kellha f'post ieħor. U għalhekk is-sagramenti kif anki għallem San Tomas d'Aquino fis-seklu 13 huma sinjal viżibbli, sinjal li taraħ mela ta' grazzja inviżibbli. Aħna l-grazzja ta' Alla, dil-imħabba ta' Alla li tfejjaq, li taħfer, li salva ma narawiex. Għalhekk Ġesu waqqaf is-sagramenti biex dak li ma jidirx aħna l-medmin narawh aħna meta mmorru u nassistu nieħdu sehem f'Magħmudija. Qegħdin naraw is-saċerdot isawwab l-ilma fuq ras it-tarbija jew fuq ras l-adult. U jgħid il-kliem jiena nagħmdek fl-isem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispiritu Sant. Aħna qegħdin naraw u nisimgħu, qegħdin nużaw is-sensi tagħna mela sinjal viżibbli, kliem, simboli bħalma huwa l-ilma, bħalma huwa l-ħobs u l-inbit fil-qudiesa li jinbidlu fil-ġisem quddiem tal-mulej. Mela sinjal viżibbli, sinjal lider ta' grazzja li ma tidirx. U s-sagramenti allura ilaqgħuna dejjem mal-mulej ħaj, il-mulej li idaħħalna membri fil-Knisja tiegħu permezz tas-sagrament tal-Magħmudija, li isaħħaħna permezz tas-sagrament tal-Griżma tal-Isqof, li jagħtina ġismu u demmu waqt il-quddiesa, li jaħfrilna dnubietna. Il-grazzja tas-sagrament ta' żwieġ li taqgħad raġel u mara għal dejjem frabta esklusiva, frabta għal dejjem. Eċċetera, dawn huma s-sagramenti, mela għandna momenti speċjali fil-ħajja tagħna li mhumiex imma ristretti għal dak il-mument li jien ġejt imgħammet jew li jiena ġejt maħfur, imma il-grazzja tas-sagrament testendi fi żmien. Jiġifieri int li qed tismani, inti għandek illum tgawdi l-grazzja tas-sagrament tal-Magħmudija, għadek tgawdi l-grazzja tas-sagrament tal-Griżma tal-Isqof. Il-miżżewġin għadhom igawdu, għadhom jgħixu il-grazzja tas-sagrament ta' żwieġ meta huma taw il-kunsens lil xulxin meta ġie ċelebrat it-tieġ tagħhom. Mela dik il-grazzja ta' Alla tibqa' magħna biex lilna ssaħħaħna, biex lilna tagħtina il-qawwa nagħtu xhieda biex aħna flimkien nibnew bħala komunità nisranija. U hekk nitkellmu dwar 3 kategoriji ta' sagramenti, hemm is-sagramenti li jibnu l-komunità nisranija, ġifieri s-sagrament tal-Magħmudija, is-sagrament tal-Griżma tal-Isqof u s-sagrament tal-Ewkaristija.
Insejħulhom ukoll is-sagramenti tal-inizjazzjoni, id-dħul fil-ħajja nisranija. Hemm is-sagramenti tal-fejqan, u allura nitkellmu dwar is-sagrament tal-qrar jew l-isem preċiż tiegħu is-sagrament tal-penitenza u rikonċiljazzjoni, kif ukoll miegħu is-sagrament tad-dilka tal-morda, u mbagħad hemm is-sagramenti tas-servizz fil-Knisja li huma s-sagrament ta' żwieġ u s-sagrament tal-ordni sagri. U lek naraw kif permezz tas-sagramenti l-mulej jibqa' magħna, jibqa' jimxi magħna, jibqa' isaħħaħna biex aħna nkunu dixxipli skont il-qalb tiegħu, dixxipli u aħwa għaddejja ta' xulxin.